Il-Prim Ministru Muscat għalli se jkun qed jindirizza u jmexxi l quddiem diskussjonijiet dwar Maltin li għandhom kulur tal-ġilda differenti jew iħadnu reliġjon differenti. F'attività politika f'ta' Giorni li matula tnieda l-aħħar messaġġ tal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista li bħala tema għandu d-diversità u dak kollu li għadna bħala Maltin, Dr. Muscat qal li din il-produzzjoni turi li l-ħsieb tagħna huwa l-punt tal-valuri u li nfittxu dak li għadna. U dik li tfisser Malta f'qalbna għaliex hija Malta li tħobb. Jien fan imma ta' strateġiji ta' inklużjoni li jibdew mill-kasini tal-banet, li jibdew mill-klab tal-futbol, li jibdew mill-ċentru tal-parroċċa, li jibdew minna bħala partiti politiċi fil-gazini tagħna fil-lokalitajiet. Hekk taħdem l-inklużjoni u jien perswas li ħanaslu, ġifieri din hija sfida li ħankunu qegħdin nagħmlu flimkien. Dr. Muscat sostna li f'din il-kampanja xtaq idur il-pajjiż kollu u jitkellem fuq l-issues li jaffettwaw direttament lin-nies u fil-fatt qed jirnexxielhom jagħmlu preżenza f'kull komunità. Il-mexxej Laburista reġa' tenna kif dawn l-elezzjonijiet kulħadd għandu joħroġ jivvota u jivvota għal kandidati kollha tal-Partit Laburista. Muscat semma l-iskema tal-Equity Share li biha se jolqot grupp ta' nies li sa issa d-diffikultajiet tagħhom qatt ma ġew indirizzati. Għal kif din hija parti mill-istrateġija tal-akkomodazzjoni soċjali u li fija se jibbenefikaw persuni li għandhom il-fuq minn 40 sena. Dr. Muscat qal li pajjiżna l-ewwel darba għandu strateġija sħiħa fil-qasam tal-housing fejn problemi speċifiċi qed jitrattawhom b'mod speċifiku. Il-Prim Ministru tenna li l-elezzjonijiet tas-Sibt li ġej se jkun ġudizzju fuq il-Gvern u li huwa biċċu minn quddiem imur quddiem il-poplu. Tant li stiednu biex għal darboħra jingħaqad miegħu. U jien ma niddejjaqx mill-ġudizzju tal-poplu, anzi lill-poplu nistiednu dak li jkun jivvota kif jixtieq. Għandna l-libertà f'dal pajjiż, ma nixtieq li n-nies imorru jivvotaw u iva jien lest li noqgħod għall-ġudizzju tal-poplu u lill-poplu ma qed ngħidlu kif kontu miegħi fis-snin li għaddew f'dawn l-10 snin sa 11 sena li mmexxi il-Partit Laburista, elezzjoni wara oħra, qed nagħmel appell lill-poplu, erġgħu kunu miegħi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.